tard. Aidin Kassar. Speċjali, kulħadd għandu potenzjal f'din il-ħajja essenzjali illi nħadnu l-ideal. Jien nemmen sew fl-ugwaljanza, nemmen fid-diversità. Kulħadd kapaċi jkun speċjali, maħna xejn mingħajr xulxin. Ejjew ninsew il-kuluri, nifhmu l-aħna il-koll Maltin. Nimxu fuq il-valuri lilna nħadnu dawn is-snin. U Malti kun dejjem kburi, mu lej żomna maqudin. Nibqa' nżomm dak li nemmen, il-beżat ma jxekklunix. U dejjem dritt nibqa' nħares, anki jekk ma jibunix. U fit-tajjeb tal-ħajja u fid-diffikultajiet naraf li brida soda nerġa' nsib is-seba' saħħiet. Kulħadd kapaċi jkun speċjali, maħna xejn mingħajr xulxin. Ejjew ninsew il-kuluri, nifhmu l-aħna il-koll Maltin. U nimxu fuq il-valuri lilna nħadnu dawn is-snin. U Malti kun dejjem kburi, mu lej żomna maqudin. Mu lej żomna maqudin. Kassar, proset, bil-kanzunetta speċjal, nistinnek tiġi ħdejja hawnhekk fil-erja ta' Suffan ħalli jkollna ċans issa nitkellmu ftit. Importanti ngħidu tal-ispettaturi kollha li kontu tissegwu lil Aidin Kassar bil-kanzunetta tiegħu speċjali jekk ġbitkom ovvjament tivvotawlu għaliex jinsab ma' dawk it-tliet finalisti xi ħadd minnhom l-iktar wieħed li jġib voti jinnexxielu ovvjament naraw fit-19 Settembru fuq il-Fosos tal-Funjana għal konkors kanzunetta Indipendenza. Kif inti? Tajjeb, l-ninsab hawnhekk. Kif inhu għaddej is-sajf? Qed tmur baħar xejn Naħseb da s-sajf kien wieħed mill-isba' u wieħed mill-iktar impenjattivi li kelli. Impenjattivi bħala ħajja ġenerali jew ħabba l-konkors? Kollox ħabba l-konkors, iktar mużika, iktar fil-ħajja ġenerali, eżatt. Kif bdejt oriġinarjament? Min ħajrek li tibda tkanta? Jiena jisu mundu kelli 3-4, minn dejjem jisni u rejt xewqa l-inkanta. Ta' 8 snin bdejt lezzjoni tal-kant, u jisu minn mundu kelli 10 snin, dejjem ħadd iktar din l-esperjenza iktar fuq skala professjonali. Allura isak bdejt ta' żgħir nista' ngħidu ħafna. Għandek xi ħolmek għall-futur? Li jirnexxieli nwassal il-mużika tiegħi lill-iktar nies, mainly dak l-iktar li jirnexxieli nuri minn jien. Ku kelli ngħidlek, għandek opportunità li tagħżel kantant famuż internazzjonali, tagħżel il-min trid u tkanta miegħu jew tkanta magħha. Min tagħżel? Diffiċli għax
kantanti jogħġbuni ħafna, insegwu ħafna stili differenti ta' mużika, imma naħseb li kolli nażel li xi ħadd nażel lil Jessie J. Jessie J, alright, stil pittost. Pop, soul. Għax l-ismajna hawnhekk idaq xektar belli, idaq xektar Imma għandha romantika. bħala groove fih naqra soul, fimt? Jessie J. X'kien li ħajrek li tidħol għalih dal-konkors? Mija diġa kelli esperienza fil-KKI Junior fil-2014. U ġbitni dik l-esperienza u di sena rġajt tħalt fil-konkors. Qed tippjana ma' kuk, ovvjament, ħana jalla li tgħaddi u naraw Esattament. fil-finali. Fuq xi ħaġa pereżempju għall-performance tiegħek jew inkella qed tistenna tarek tgħaddix l-ewwel u mbagħad taħseb. Ifhem, xi ħsibijiet, ovvja li kulħadd ħajkollu kif ħajder fuq il-palk. Bħal, pereżempju, x'għandek f'moħħ? Naħseb kieku ma' din is-song, naħseb fuq il-palk naħseb nkun waħdi, naħseb li kieku jkolli ngħaddi. Imma ovvjament, jekk ngħaddi mbagħad naraw. U titkellem l-idea tiegħek titkellem mal-vocal coach, mal-ġenituri, mal-ħbieb, kif taħdem? Ifhimni, il-ħsibijiet dejjem jevolvu, ġifieri kemm għall-konkors kif ukoll anke fil-mużika in ġenerali. Ġifieri nitkellem ħafna mal-ġenituri, mal-coaches tiegħi, mal-vocal coaches, nsellmilhom minn hawnhekk. Min huma l-vocal coaches? Joshua Elemu u Pamela Bezzina. Pamela għandha ħafna studenti li qegħdin jieħdu sema hawnhekk fil-konkors. U ħafna jgħidulna li jkun hemm min jitkellem, imma min pereżempju jgħidlek li meta niġi biex nippreferi jitkellem mal-bib tiegħi jew mal-boyfriend jew mal-familja. Fem, la huma aktar esperjenzati. Naħseb illi ikun tajjeb illi nitkellem magħhom ukoll. Qatt xi darba għamilt esperjenza tal-missjoni? Le, u vera nixtieq ħafna. Xewqa tiegħi. Kieku kellhom jiġifieri saqsuk tmur pereżempju. Ija. U hemm xi pajjiż partikolari li tażel li tmur jew li tgħid li isma' lemma immur nagħmel missjoni, ma dawk il-pajjiżi nippreferi ma nersaqx. Le, naħseb li kieku jkolli immur, ma tagħmilx differenza naħseb. Xi pajjiż li naħseb kwalunkwe pajjiż ikun. Int bħala persuna avventurus, jiġifieri. Ija, avventurus ħafna. Anke ġifieri pajjiżi li nżur. Ġieli sifirt, fejn mort? L-Italja, l-Ingilterra, Switzerland, Rumanija, Spanja. Ġieli mort fuq kant jew dejjem holidays? Kważi dejjem fuq kant. Fuq festivals, barma Malta. Ikkompetejt imma jew tu sem f'kunċerti? Le, kompetejt. U kif? Fir-Rumanija ġejt darba l-ewwel darba t-tieni, għax għaliex mort darbtejn. Switzerland ġejt l-ewwel post. L-Italja ġejt l-ewwel post u t-tieni post. L-Ingilterra kelli xi auditions ukoll illi mort tajjeb ukoll. Lejn hu pjaċir nisma' li ħafna darbi tkun titkellem kelli numru ta' kantanti hawnhekk u ikollhom dawn l-esperjenzi u tiskanta s-suċċess li jkun għall-Maltin barra minn Malta. Ġifieri aħna ħafna drabi isna ngħidu għax aħna d-nażar u forsi ma naslux u meta tqabbel lilek innifsek u l-konkorsi ta' Malta mal dawk ta' barra li mort. Tara differenza? Ifhimni, bħala organizzazzjoni dejjem ħajkun hemm dik id-differenza. Kull pajjiż peress li kull pajjiż ikollu l-kultura tiegħu u kif jimxu fl-affarijiet, ħajkun hemm differenza anke bejn pajjiż, jiġifieri mhux minn Malta, mill-konkorsa Maltin għal ta' barra biss. Anke ta' barra bejniethom ikun hemm. Tara differenza minn wieħed għal ieħor. Imma jippreparawkom b'xi mod differenti, pereżempju qabel ma jkun hemm festival. Ifhem, ikun hemm festivals li jkunu iktar professjonali minn oħrajn, allura l-preparamenti jkunu kbar. U kif jirnexxilek tagħmel kuntatti biex mu? Ġeneralment jew ġejt mistieden. Ġeneralment ġejt mistieden minn through internet jew festivals hawn Malta li kienu saru hawn Malta, u mbagħad jistednuni barra minn Malta. Issa inti tittoqda xi on the lookout ukoll tara x'hemm għaddej bħala festivals u konkorsi oħrajn. Eżatt. U ovvjament li tara li tista' forsi tapplika li taqbad u tapplika. Ma naħsibx imma li hija daqshekk ta' problem. Ma nafx mill-kemm li l-intervista kantanti. Naħseb jaċċettawna ħafna l-Maltin, jiġifieri. U jafu kemm hawn talent tajjeb ħafna. Infatti tlaġimat ilu għadni kemm ġejt minn Sqallija, kelli festival hemmhekk ukoll, klassifikat fit-tielet post. Proset. U ġifieri konna Maltin, il-places ittieħdu kollha mill-Maltin. Ma kontx l-unika Malti, kien hemm kantanti Maltin oħrajn. U klassifikajna ġifieri fl-ewwel tliet postijiet. Ġifieri t-talent. Qiegħed hemmhekk għandna talent tajjeb ħafna. Lejna perswas li għandna talent tajjeb mhux biss fil-kant imma anki
f'sezzjonijiet oħrajn differenti. Sfortunatament xi kultant il-platform ta' Malta hija xi ftit limitata minħabba l-pajjiż. Jiena nawguralek li naraw fil-19 Settembru ġewwa fuq il-Fosos tal-Furjana l-konkors Kanzunetta Independence, ovvjament daw kollha li oġobhom Mejden aħna nawguraw li tmur tajjeb. U ovvjament tinħeġġu telespettaturi tagħna biex jivvutaw. Eżattament. Grazzi mill-qalb Lejden, aħna mmorru l-waqfa qasira ta' riklami, ibqgħu hemmhekk ibqgħu segwu l-programm għall-frisk.